Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa u nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu Quddies tal-Mulej fil-bidu ta' din is-sena forensa ġdida. Int li lqajt bimħabba l-indiema ta' Pietru Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna li l-ħalli tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina mid-imbin quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel Mulej l-Ispirtu difensur li ġej minnek idawwal ir-ruħ tagħna u jmexxina lejn is-sewwa kollu. Kif wedna ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Il-Mulej jgħid: Int qiegħed imħallfin u uffiċjali f'kull belt tiegħek li l-Mulej Alla tiegħek se jagħtik għal kull tribu tiegħek biex jagħmlu l-ħaqq mill-poplu bis-sewwa. La tawwiċċ il-ġustizzja, tħarisx lejl u xuħ u taċċettax rigali. Għax ir-rigali jagħmu għajnejn l-orrif u jawġu l-kliem in-nies sewwa. U għandek tfittex il-ġustizzja u l-ġustizzja biss biex inti tgħix u żżomm l-art f'idejk li l-Mulej Alla tiegħek se jagħtik. Il-kelma tal-Mulej. Salm risponsorjali. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu. Il-Mulej jisaltan, ħataqbes l-qalb bil-ferħ u jifirħu il-ħafna gżejjer, sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq u s-sissin tat-tron tiegħu. In-nar jimxi qudiemu u jeqret madwaru l-edewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja. Tara dan l-art u titriegħed. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu. Bħax-xema jdubu l-muntanji quddiem il-Mulej, quddiemu s-sit tal-art kollha. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Jinfixlu daw kollha li jqimu l-idoli u jiftaħru bix-bijat firħa tagħhom. U quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu. Tisma' dan u tifraħ Sihon, jaqbżu bil-ferħ li bliet ta' Ġuda minħabba l-ġustizzja tiegħek, Mulej. Għax int, Mulej, inti l-għoli il-fuq mill-art kollha,
Ola ħafna mill-allat. Ixandru ismawit il-ġustizzja tiegħu. Iħobb il-mulej lil min joqgħod fil-ħasen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu, jeħlishom minn idejn il-ħżiena, ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Ixandru ismawit il-ġustizzja tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ħuti. Fl-aħħar nett ngħidilkom, kunu l-kol fema waħda, ħossu għal xulxin, inħabbu bħal aħwa b'qalb ħanina u umli. La troddux deni b'deni u tajjir b'tajjir, imma l-kuntlarju, wieġbu bil-barka tagħkom. Għax għal dan intom kontum sejħa biex tkunu werrieta tal-barka ta' Alla. Għax kif hemm miktub, min irid iħobb il-ħajtu u jara jiem ħinja ħajħares il-sinu mill-ħażen u xufteħ mill-qerq. Ħajaħrab il-ħażen u jagħmel it-tajjeb, ifittex is-sliem u jqis li jiksbu. Għax għajnejn il-mulej huma fuq il-ġusti u d-dnejh miftuħa għat-talb tagħhom, imma l-mulej ħarstu fuq dawk li jagħmlu l-ħażen. Min jista' jagħmlilkom il-ħsara jekk tkunu ħerqana għat-tajjeb? Jekk stess tbagħtu minħabba sewwa, ħenjin intom. Tibżgħux minnhom u titħawdux lill-mulej Kristu qazzu b'qalbkom. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewwa u bir-rispett. Żommu safja il-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li jkasbru l-inġiba tajba tagħkom fi Kristu jkollhom għal xiex jistħu. Jekk din tkun ir-rida ta' Alla, aħjar tbati għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll mid-darba l-dejjem minħabba d-nubiet u li kien ġust. Miet għall-inġusti biex irassaqkom lejn Alla. Kien moti il-mewt fil-ġisem imma l-ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Għajnejn il-mulej huma fuq il-ġusti u d-dnejh miftuħa għat-talb tagħhom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' Luqa. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu din il-parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Qalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla, kienet tmur għandu u tgħidlu għamil li ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx, u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal, mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabber rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal,
isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-mażulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bniedem se jsib fidi fuq l-art meta jiġi il-kelma tal-mulej. Perswas li għandi l-pjaċir u l-onur li nkun quddiem imħalfin apparti il-Kap tal-Istat u l-Ministru tar-Repubblika, il-Ministru għall-Ġustizzja, li mhux bħal l-imħallef li jitkellem fuq Ġesu ma jimpurtaħ la minn Alla u lanqas minn ħadd. Imma il-preżenza tagħkom tamilli kuraġġ u fl-istess ħin hija impenn biex bħalma smajna fit-tieni qari mill-ittra ta' San Pietru aħna nagħmlu dak li għandna nagħmlu minħabba s-sewwa. Anke jekk il-prezz jaf ikun għoli, jew kif jgħidu t-Taljani salato. Kont qed ninnota lilek, Eċċellenza President tar-Repubblika, tammira bħalma nagħmlu kull sena f'din l-okkażjoni il-kapolavur tal-Caravaggio. L-unika tela kif nafu li firma bid-dem tal-Battista. Minnom laqatni dak il-wiċċ ta' dik il-mara li qiegħda tħares lejn dan id-delitt statali u tipprova tagħti wiċċa kważi. Bidejha tnejn ma' wiċċa. L-espressjoni tal-karba, ta' trauma, ta' meta minflok issir il-ġustizzja, issir l-inġustizzja. U fakritni li verżjoni moderna ta' dan il-wiċċ huwa diskrim ta' Munch. Kien hemm uħud mill-verżjonijiet li tantu mambiti li waħda minnhom kienu serquha, imma ma treġa' tinstabet. Ukoll hemm wiċċ kważi uman li qiegħed iħaddan ħaddejh fajta id-disprata quddiem it-trauma u l-miżerja li aħna l-bnedmin kapaċi ninfliġġu lil xulxin. L-imħallef u dak li hu il-kultur tal-liġi u tal-ġustizzja fl-avvokatura u l-maġistratura jagħti ħajtu biex ipoġġi rimedju għall-inġustizzji. U t-talba tiegħu tkun li r-rimedju li jpoġġi ma joħloqx inġustizzji oħra jew ikbar. Ippermettuli nikkwotalkom silta minn diskors li l-Papa Franġisku għamel lill-maġistrati Taljani fid-9 ta' Frar li għadda. Fi żmieni biex tidħol il-kors tal-liġi irid ikollok A-level fit-Taljan. Bħat-tobba għalmenu A-level fil-biology niftakar. Nispera li t-Taljan għadu jiġi kultivat fil-fakultà tal-liġi għax mingħajru ma tistax ikollok aċċess la għal-leġiżlazzjoni antika u lanqas għal-ġurisprudenza klassika. U għalhekk ippermetti li nikkwota l-Papa għax naħseb li għandu x'joffri u napprezza
meta uħut minnkom ukoll jisselfu l-erf tiegħu anke meta qed jagħmlu ġustizzja, u nikutawlkom kif qalu bit-Taljan. La tradizione filosofika presenta la giustizia come una virtù cardinale. M'għandhomx jaqsmu mal-kardinali li se jagħmel issa milux, nhar il-ġimgħa. È la virtù cardinale per eccellenza. Jekk niftakar sew f'waħda mis-sali l-kbar tal-Palazz Maġisterjali li bħalissa qiegħed taħt restawr, hemm il-virtujiet soċjali u l-iżjed waħda li tingħata importanza mar-reliġjo biex ma jġildux hija ġustizzja. Alla sua realizzazione, quella della giustizia, concorrono anche le altre virtù, la prudenza, che aiuta ad applicare i principi generali di giustizia alle situazioni specifiche, inti biex tkun ġust f'każ partikolari tittuża l-prudenza. La fortezza e la temperanza che ne perfezionano il conseguimento. Imma inti biex tasal għal ġudizzju prudenti irid ikollok il-fortezza ma tibżax u t-temperanza ma tfittix lilek innifsek. La giustizia, jgħid il-Papa, è dunque una virtù, cioè un abito interno del soggetto, non un vestito occasionale o da indossare per le feste, ma un abito che va portato sempre addosso, perché ti riveste e ti avvolge, influenzando non solo le scelte concrete, ma anche le intenzioni e i propositi. Il-ġustizzja hija stil ta' ħajja, mhux it-toga li tista' ddendilha fi gwardarobba u tinsiha. Il-ġustizzja hija bħal ġilda inġorruha magħna. Xi ħaġa oħra li għajt il-Papa u nissuġġerilkom ikolkom ċans tfittxuh fuq l-internet 9 February 2019. Jitkellem ukoll fuq missjoni partikolari tal-imħallef fil-kuntest attwali. U jgħid hekk: in un contesto sociale nel quale sempre di più si percepisce come normale, senza alcuno scandalo, la ricerca dell'interesse individuale, anche a scapito di quello collettivo, siete chiamati ad offrire un segno della dedizione disinteressata, resa possibile dall'importante prerogativa dell'indipendenza. U l-Papa jispjega xi tfisser li l-imħallef ikun indipendenti. L'indipendenza esterna che porta ad affermare con forza il suo carattere non politico, tenga da voi lontani i favoritismi e le correnti che inquinano scelte, relazioni e nomine. Il-Maġistratura trid tkun indipendenti minn kull influss politiku. Alla ħares l-għażla tal-Maġistratura tkun statement politiku. Għax dik toqtol
l-indipendenza esterna tal-Maġistratura. E l-indipendenza interna, jgħid il-Papa, vi renda invece liberi dalla ricerca di vantaggi personali, vi renda capaci di respingere pressione, segnalazione o sollecitazione diretta ad influire indebitamente sui tempi e sui modi di amministrazione della giustizia. Il Papa ti quota l'Istatuta dell'Associazione Nazionale dei Magistrati, ma ti conferma l'utilità che è essenziale l'indipendenza esterna o interna tal giudicatura. Proprio i tempi e i modi in cui la giustizia viene amministrata toccano la carne viva delle persone, soprattutto di quelle più indigenti, e lasciano in essa segni di sollievo e consolazione, oppure ferite di oblio e di discriminazione. Baqal kbir, il-Papa jispjegalna li l-mod u tempistika tal-amministrazzjoni tal-ġustizzja tista' tagħti anke lill-iżjed dgħajjef jew esperjenza ta' soljiev u faraġġ jew inkella trauma li ntesa jew ġie diskriminat. Pertanto, nel vostro prezioso compito di discernimento o di giudizio, cercate sempre di rispettare la dignità di ogni persona, senza discriminazioni e pregiudizi di sesso, di cultura, di ideologia, di razza, di religione. Il vostro sguardo su quanti siete chiamati a giudicare sia sempre uno sguardo di bontà. La giustizia che amministrate diventi sempre più inclusiva. U jispjega xi tfisser ġustizzja inklusiva, attenta agli ultimi e alla loro integrazione. Infatti, dovendo dare ad ognuno quanto gli spetta, għax dik il-ġustizzja, kulħadd jieħu dak li ħaqqu. Non può dimenticare l'estrema debolezza che riveste la vita di tanti e ne influenza le scelte. L-imħallef u jagħti dak li ħaqqu lil min ikun hemm qudiemu irid jaraf ukoll il-fraġilità tal-bniedem. Ejjew nitolbu biex dawn il-kliem ta' tal-Papa ikunu dawl fil-ministeru tagħkom. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbu għal dawk il-membri tal-Maġistratura u tal-Avokatura li ħallewna din l-aħħar sena u dejjem nitolbu fuqna u fuq sħabna il-ħniena kbira tal-mulej. Mulej, inti ġejt fostna fil-persuna ta' ibnek Ġesu biex tqawwi il-qalb ta' dawk li qegħdin isofru, speċjalment il-vittmi tal-inġustizzja. Kompli għenna fil-ħidma tagħna għal ħarsien tad-dinjità u d-drittijiet ta' kull persuna li għandha bżonn is-servizzi professjonali tagħna. Ismana nitolbuk mulej.
Mulej, inti għallimtna li nistgħu niksbu l-ħajja u nibdew ngħixu l-ħajja fil-milja tagħha jekk ninħallu minn dak kollu li jista' jżommna milli naqdu u nħobbu lilek biss f'ħutna. Eħlisna minn kull irbit biex inkunu nistgħu naħdmu id fit miegħek fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Ismana? Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej, inti qiegħed issejħilna biex narfu l-valur u nħossu l-pis ta' responsabiltajiet li qegħdin nilqgħu f'idejna. Għatina moħħ għaref u għaqli biex narfu it-tajjeb mill-ħażin u l-qawwa biex inwettqu r-rieda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej, inti tifli u tarbel ħsibijiet moħbija tagħna. Għatina l-grazzja li ma nqarqux bina nfusna, imma narfu kif nikkultivaw fina sentimenti nobli u intenzjonijiet tajba fir-relazzjonijiet tagħna miegħek u mal-bnedmin ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej, iftaħ l-idejn eżiż tiegħek għal dawk li ħallew din id-dinja u fosthom dawk sħabna fil-professjoni li ħallewna matul is-snin. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Ejjew insellmu lil Marija speculum justitiae. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk, Mulej, tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares, Mulej, lejn l-offerta spiritwali li bqima ta' wlied edna fuq l-altar tiegħek. Għati lil qaddejja tiegħek spiritu qawwi biex joffrulek dawn id-doni bil-fidi u l-umiltà u jkunu joġbu li tjieba tiegħek bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Niżoħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew, Mulej, missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int qassam il-ġid tiegħek lil kull wieħed minna, skont il-ħtieġa li jkollna f'kull żmien. Mod tal-għaġeb tmexxi l-Knisja tiegħek u dejjem tagħtiha l-għajnuna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu biex tingħaqad miegħek b'ruħha kollha u qatt ma tieqaf titolbok fil-hemm tagħha jew tiżżik ħajr għal ġid li bih tenniha bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u feħbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Dakar mulej fil-Knisja tiegħek hemm xerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fuqna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzum Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom il-faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Mater noster qui es in celis, sanctificetur
nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. Bla tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infej.
Creator Spiritus. Mentes tuorum visita, implessu perna gratia, que tu creasti pectora. Qui diceris Paraclitus, altissimi donum Dei, fons vivus inis caritas, et spiritualis unctio. Tu septi formis vulere, digitus paterne dextere, turite pro missum patris, sermone ditans futura. Accende lumen sensibus, infundamorem cordibus, in firma nostri corporis, virtute firmans perpeti. Ostem repellas longius, pacem que dones protinus, ductores icte previo, vitemus omne noxium. Ertesciamus da Patrem, noscamus atque filium, teque utriusque spiritum, credamus omne tempore. Trisit gloria, Filii, amor tui, surrexit ac Paraclito, Nitolbu. Mulej Alla tagħna li joġbok tajjixna bl-ikel tas-sema, imla l-qalbna kollha bil-ħlewwa tal-Ispirtu tiegħek biex nitennew għal dejjem fis-sema b'dak li bqima kbira irċivejna hawn fl-art. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
dulcedo, et spes nos